Sar l-ewwel survey politiku ta' din is-sena, infatti sar bejn 28 ta' Jannar u 2 ta' Frar, fejn ħadna sempil ta' 750 persuna, fejn ir-riżultati hemmhekk għandhom massimu ta' margin of error ta' plus or minus 3.6% u confidence level ta' 95%. Ovvjament ħadna dan il-kampjun fost dawk ta' 16 sena l fuq, rajna wkoll ovvjament kif nafu minħabba li surveys politiċi kollok numru ta' nies illi jirrifjutaw ġew applikati il-modelli xjentifiċi għatta-apposta biex dak li irrifjuta li jgħidilna li ma partit ser jivvota, eżempju, sibna imputation, sibna b'mod tajjeb biex aħna nipprediktjaw li kieku kellu jgħidilna kif jivvota inkunu nistgħu nestimaw dak il-risposta mod partikolari. Biex nibdew ftit fuq il-riżultati li għandna. Waħda mill-ewwel mistoqsijiet kienet lilli ma mexxejta partit l-aktar li jafdaw biex jmexxi l-pajjiż. Infatti, again kif għatlek diġà, meta napplikaw id-diversi modelli xjentifiċi hemmhekk naraw li 52.4% qalu l-aktar li jafdaw lil Prim Ministru Robert Abela biex jmexxi l-pajjiż, 28.7% għalunna l-aktar li jafdaw il-Bernard Gregg biex jmexxi l-pajjiż, għandek mbagħad 5.4% għalunna li ma jafux, 10.9% li għalunna ħadd u 2.6% għalunna xi mexxejja oħrajn. Issa hawnhekk interessanti meta mbagħad naraw ftit rigward il-mexxejja nikkumparaw ma dawk li ma il-mod kif ivvutaw huma fl-2017 naraw li fost dawk li votaw il-Partit Laburista 84.5% għallunna l-aktar li jafdaw biex imexxi l-pajjiż il-Prim Ministru Robert Abela, mentri fost daw l-istess votanti 0.9% biss għallunna l-aktar li jafdaw lil Bernard Gregg. Mentri fost dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista fl-2017 naraw li għan 70.7% fejn għallunna l-aktar li jafdaw il-Bernard Gregg biex jmexxi l-pajjiż, imma interessanti li naraw li għandek 7% li għallunna l-aktar li jafdaw biex jmexxi l-pajjiż huwa Robert Abela. Umbagħad il-mistoqsija li jmiss, ovvjament hija l-iktar mistoqsija forsi li toħloq ċertu interess, meta n-nies saqsejnihom lil liema partit jivvutaw f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada. Fejn hawnhekk wieħed jara li fost il-popolazzjoni meta napplikaw il-modelli xjentifiċi biex insibu stampa kemm jista' jkun reali u qrib il-realtà eżatta ta' f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada, wieħed jara li 56% tal-poplu kieku jivvota l-Partit Laburista, 42.4% jivvotaw il-Partit Nazzjonalista u 1.6% jivvotaw il-partiti oħrajn. Wieħed jara li mill-aspett perċentwali wieħed jista' jara li hemm ftit żieda favur il-Partit Laburista u di ġejja minħabba għal żewġ fatturi prinċipali u għandek shift żgħir favur il-Partit Laburista, ġifieri minn dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista li qed jgħidu li ħejvotaw il-Partit Laburista, għandek hemmhekk shift ta' vantaġġ żgħir lejn il-Partit Laburista fuq dak ir-rigward, mentri fuq dawk li votaw il-Partit Laburista għandek 77.8% qed jgħidu jerġgħu jivvotaw il-Partit Laburista f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada, mentri fuq dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista huma 67.6% li qed jgħidu jerġgħu jivvotaw il-Partit Nazzjonalista. Issa, fuq wieħed interessanti jekk hemm xi differenzi bejn dawn il-surveys meta jikkumpara ma' diversi surveys oħrajn. Jindika li minħabba diversi avvenimenti li jkun hemm fil-pajjiż, minħabba diversi ċirkostanzi, ovvjament, daqqa jkollok partit ikun fuq livell ta' ċertu kritika u daqqa jkun hemm partit ieħor fejn l-opinjoni pubblika ikun hemm ċertu kritika lejn dak il-partit. Jindika li daw il-fatturi kollha qed jaffettwaw f'daw il-riċerka qiegħda turi li għandek dak li il-perċentwal ta' dak in-nies li qed jgħidu ma jivvutax huwa pjuttost akbar minn dak li wieħed jista' jara s-soltu. Mentri aħna kif nafu f'elezzjonijiet ġenerali ikollok madwar 8% li ma jivvutawx, minn daw il-sondaġġ qed jindika li bħalissa madwar 14-15% li qed jgħidu ma jivvutawx f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada. Interessanti f'dan l-isfond kollu, inna nirrapportaw daw il-persentaġġi fuq livelli simili għal diversi snin issa,
inna bażikament minn madwar mill-2009 mill-2010 fejn il-Partit Laburista jidher li qed iżomm dan il-persentaġġ ta' madwar 54 sa 56% u b'mod konsistenti dan il-persentaġġ baqa' jiġi rifless issa tul ta' snin sħaħ. Mela hemmhekk wieħed jara li m'hemm xi ċaqli partikolari. L-akbar wieħed li jista' jinnota meta wieħed jibda verament imbagħad jgħid hemm ċertu ċaqli, hemm ċertu shifts bejn partiti huwa meta wieħed jibda jirrikordja meta wieħed jibda jara li għandek shift bejn dawk li votaw partit qed jixxiftjaw għal partit ieħor. Dan il-fattur partikolari stajna naraw qabel l-2013 fejn kellek pjuttost maġġoranza, kellek persentaġġ sostanzja tal-poplu li kienet jgħid li ħajeqleb mill-Partit Nazzjonista tal-Partit Laburista, imissilna għal diversi snin twal fejn dawk li qed jgħidu jiqilbu minn partit għal ieħor l-aktar ikun sa 2% forsi 3%, imma ħafna drabi wieħed jispiċċa jikkanċella lil ieħor. F'dan l-aħħar xhur rajna li dan ix-shift hemm qisu 1% aktar favur il-Partit Laburista meta kkumparat ma' dak il-shift li jista' jkun hemm lejn il-Partit Nazzjonalista.